Waqt intervista fuq l-istazzjonijiet One, il-Prim Ministru u mexxej Laburista Roberta Bela qal li l-pajjiż qatt baqalux jaħdem dwar il-vjolenza domestika. Il-Prim Ministru kien qed jitkellem dwar il-qtil ta' Bernice Kassar li seħħ nhar it-tlieta filgħodu f'Raħal Ġdid. Li huwa ċert iżda ħaġa waħda, illi l-istat, il-pajjiż, is-soċjetà m'għamlitx dak kollu illi kellu jsir għaliex ġala darba kellek mewt. U jkolli ngħid li dis-sena kellna 3 imwiet ta' nisa li nemmen li setgħu għadhom magħna, allura jfisser li m'għamilniex biżżejjed. Dr. Bela spjega li aktar kmieni din is-sena iddaħħal il-kunċett ta' femiċidju li ma kinitx sempliċement kwistjoni ta' kelma iżda li jintbagħat messaġġ ċar li jekk xi ħadd iwettaq femiċidju jieħu l-ogħla pieni li hemm fil-liġi. Il-Prim Ministru qal li fil-livell tal-Kabinett hemm diskussjonijiet sabiex tiddaħħal l-aċċess għal fedina penali ta' sieħeb jew sieħba tiegħu sabiex ikun hawn aktar protezzjoni kontra il-vjolenza domestika. Se nagħtu aċċess lil min qiegħed f'relazzjoni illi jkun jista' ikollu aċċess għal fedina penali tal-parti l-oħra fir-relazzjoni jekk huwiex mara, jekk hijiex raġel biex jiġi żgurat u verifikat hemmhekk jekk dik il-persuna l-oħra ikollix anteċedenti jiġifieri storja ta' każijiet li huma relatati ma' vjolenza domestika. Se jkun hemm struttura dwar dan il-mekkaniżmu kif se jkun qiegħed jaħdem imma hemmhekk ukoll il-ħsieb wara dan kollu huwa biex niżguraw kemm jista' jkun illi dak li jkun meta jkun qiegħed f'relazzjoni jkun jaf sew il-passat tal-persuna li magħha jkun f'relazzjoni u kemm jista' jkun nevitaw dan it-tip ta' sitwazzjonijiet. Il-Prim Ministru tkellem ukoll kif fil-qrati se jkun hemm żieda ta' żewġ imħalfin u żewġ maġistrati u dan se jwassal biex ikun hemm 3 ġudikanti li jisimgħu każijiet dwar vjolenza domestika. Qal ukoll li meta ikun hemm ordni ta' protezzjoni li tinħareġ mill-ġudikatura irid ikun hemm struttura robusta biex din tiġi segwita. U tkellem ukoll dwar il-ftuħ tal-inkjesta li tinkludi żewġ binari fuq l-intern u l-ġustizzja biex tara jekk kienx hemm nuqqasijiet fil-każ ta' Bernice Kassar. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-importanza tar-rispett lejn in-nisa u lejn xulxin anke fuq il-midja soċjali.